Il-Kabinett Laborista b'mod speċjali Ministeru partikolari taw informazzjoni u qed jagħmlu allegazzjonijiet ta' ġid mhux spjegat fil-konfront tal-Ministru Rodrik Galdes. Dan kif ġie żvelat li l-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gaffa għandu fil-pussess tiegħu informazzjoni relatata li ġiet minn bosta sorsi varji, inkluż skont l-istess denunzja mill-Kabinett Laborista u Ministeru partikolari. Konferma oħra tal-qasma interna fih dan il-Kabinett ta' Roberta Bela b'dawk li dawru wiċċhom għall-allegazzjonijiet li ilhom isiru fuq il-Ministru Rodrik Galdes u dawk li issa skont din l-istess denunzja li għandu fil-pussess tiegħu il-Kummissarju tal-Pulizija fih dan il-Kabinett qed jagħtu informazzjoni dwar dan il-ġid mhux spjegat tal-kollega tagħhom Rodrik Galdes. Intant qed jiġi stipulat ukoll li l-Kummissarju għandu jibda jinvestiga lill-imsemmi Ministru fuq dan il-ġid allegatament mhux spjegat anke minħabba evidenza prima facie provduta mill-istess notifika. Dawn l-allegazzjonijiet li ġejjin mill-qalba tal-Labor qed ikomplu jixdu kemm il-Partit Laborista jinsab mifni b'inkwiet intern dan anki wara barax ta' allegazzjonijiet fil-passat kemm mill-eks uffiċjal fl-OPM fil-Gaffa u anki fl-aħħar ġimgħat mill-eks MP Laborista Marlene Mizzi. Bl-aħħar informazzjoni tkun din id-denunzja li qed tistqar li hemm informazzjoni miġjuba minn membri tal-istess kabinett preżenti. Apparti minn hekk anki wara stejjer tal-ġurnal Times of Malta dwar tpartit ta' artijiet li saru mill-Ministru tal-Housing ma' żviluppaturi notevoli, il-Partit Laborista qed iħalli lil Galdes jom waħdu hekk kif ma ġiet ippubblikata l-ebda stqarrija min-naħa tal-Labor. Tantu hekk li Rodrik Galdes kellu jixħed video fuq il-medja soċjali biex jaqbeż għalih innifsu. Kien għalhekk li dan l-istazzjon bat numru ta' mistoqsijiet lill-Ministru Rodrik Galdes fost l-oħrajn biex jipprovdi dokumentazzjonijiet neċessarji illi juru dawn l-istess flus minn fejn ġew mhux biss sempliċement ċaħda jekk affrontax lill-membri tal-Kabinett Laborista dwar dak li qed tgħid id-denunzja mibgħuta mill-avukat Jason Azzopardi, ċoe fuq allegazzjonijiet li saru fuqu minn ċerta membri tal-Gvern u jekk hux ser jissospendi ruħu fid-dawl ta' dawn l-allegazzjonijiet ġodda bbażati fuq informazzjoni li taw membri tal-istess gvern. Lil Galdes taqsejnieh ukoll biex bħala Ministru li huwa kontabbli quddiem il-poplu jipprovdilna dokumentazzjoni u rċevuta uffiċjali ta' dan kollu, però sissa kien hemm biss skit totali fil-waqt li Rodrik Galdes baqa' jaħrab minn dawn id-domandi leġittimi.